Gen Aina. Mela l-ewwel pjanajna preseppju, għamilna l-ġeblo u tajni t-tixjus. Wara li konni xef sew dejja m'għandek ġimgħa. L-importanti li konni xef sew u tinnuraġ taraw ibes ibes. Għandu l-forza kollha, m'għandekx fejt mhur iktar. Issa biex nħorġu t-texture tal-blata, ħanużaw il-ġips. Ġips u ramel. It-taħlik dejja din, għandi hawnhekk barbin. Elma fiħ suba elma. Ħanżidu miegħu tarta l-lumi. Il-tarta l-lumi nużawh biex intawlu l-proċess tal-ġips. U l-ġips meta tħaltu mal-ilma jagħmel reaction. Importanti li huwa ġips verġni, xejn iktar, la ġips tat-tikħila u tal-ħitan. La GR20s, la GR10s, la ġips Inglis, ġips verġni. Importanti li jkun frisk, mhux ikolkom xi borża. Ila miftuħa tużaw, għax dak jaqta. Ġibs verġni li kif tħaltu mal-ilma ħajinxef malaj, allura permezz tal-lumi ħantawlulu l-ħajja sakemm jinxef. Mbagħad ħammorru nagħmlu parti ġibs u tliet partijiet ramel. Ramel mhux marbul. Tajjeb, dejjem nagħmlu dal proċess. Jekk taraw il-konsistenza ħanġiba. Ngħidu aħna yogurt. Jiġifieri lagħu maħlul u laqas muwa. Ibes. It-trick fiha din huwa li mhux titfaw il-ġips u l-ramel jiġikom naqra jibes u żidlu l-ilma. Ma taħdimx hekk għax taqtaw. Ma jaħdimx. Tit tagħmel naturalment jien ġibtu tajjeb mill-ewwel għax ili nagħmelha snin. Ma forsi għal dak li jkun, aħjar l-ewwel ġibha ħafna ilma u tibda ssik bil-mod il-ġips u l-ramel. Naqbad pinzel. U bħal ma għamilna fit-tixju, ħan taqtab, mhux nisbuħ. U hekk rġajna lura l-teorija tal-nużaw il-kulur. Għax mwet imbati xejn billi nkun naf fejrqattu marqatx. Jekk kumbat ikol kompostijiet fejn jeħtieġ li ddawar naqra l-preseppju ħa taħdem iktar komdu. Mhux problema, dawru u tista' terġa' tniżlu lura mill-ewwel għax il-ġips verġni minnu jattakka ruħu mhux ser jiżżerżaq lura. Anki għalfatt li ma minnieħx ilma. Mela, kif qed tindunaw? Qed nagħti t-tixju bil-ġips. U importanti li l-kulur huwa roża ta' taħt nkun naf li rqatt kullimkien għax ma neqbax nara dak il-kulur. Kif qed taraw it-texture bil-pinzell hekk jiswa jaqla' l-barra. Tara, dawk il-pono, dawk għandna bżonnhom għaż-żaba biex inqarbu r-realtà tal-blata. Peress li qed intabtab dejjem, taraw it-texture bil-pinzell kieku nisbuħ. Jiġi lix, jew kważi lix. Jekk intabtab u tiela l-pinzell minnu qed itella l-ponot. Tibqa' tirrepeti dal proċess. Sakemm ikollna preseppju kollu ġibs bħal m'għandi hawnhekk. Mela da, l-unika differenza minn dak huwa li l-ġeblow
huwa eħxen għax il-pasturi huma kbar anki iktar 11. Għamilna kif wrejt kom id-darba l-oħra l-istruttura tal-ġeblu permezz tal-formatur u ħanrilkom issa kif ħanamlu il-fili. Mela dan huwa l-istess materjal li wrejtkom id-darba l-oħra dal-orange. Għamiltu bil-form bis-saldatur u tajtu waħda acrylic yellow ochre. Issibti xieħ anke minn stationeries u nurikom wieħed. M'hemmx għalfejn ditta partikolari dan il-kulur imma yellow ochre. Alright, acrylic. Importanti acrylic. Mhux żabata żejt biex niftehmu, acrylic. Tajtu passata u ħallejtu jinxef. Importanti jinxef imqari jumejn. Tajjeb, biex nimlew daw il-fili, ħanimlew dak ħanużaw dak li jużaw biex timla l-madum li huwa l-grouting. Għandi hawnhekk grouting. Għandi grouting. Abjad jew tista' tħaltu bil-kulur jew tixtieq kannella mill-ewwel, jiena hawnhekk għandi gris illum. Kif tixtiequ? Tħaltu? Jidhom ftit biex jitħalla da jidħol ġol il-mamma. Raw l-istess il-konsistenza ħanamela krema dil-darba, mhux ħanamela ilma jew ħafna jibsa. Kif taraw, jekk intella l-marfa qed idum biex jaqa', allura huwa tajjeb. Ħajkollna bżonn apparti l-grouting barmil bl-ilma u sponza anke tal-platti tajba. Li ħanamel. Bat spatjula u letteralment ħan kaħħal ħan attieħ il-witch tal-yellow walker għet nattieħ għawnek jena mela hekk bil-grouting tkompli d-dur mal-fili kollha, ħanaqbad l-isponza bl-ilma, nasara u qed nimsaħ. Nġarrab u nimsaħ. Nara fejn di toqfa mimlija. Mela kif qed taraw, għandna l-fili kollha mimlijin. Naturalment hawnhekk li għaxadni m'għamiltux. U b'dak il-mezz, la jinxef, ħieqpa għandna l-yellow ochre fuq barra u l-fili bil-kulur tal-grouting jieqpa mġew. Mela llum għamilna l-ġips, mlejna l-grouting, kull bajonqos iż-żebgħa, niltaqgħu darb'oħra.